Nenfasizza il-kelma allegazzjoni. Kliem il-professur jinrefalo, wieħed mill-aktar avukati kostituzzjonali rispettati f'pajjiżna. Qal li l-kontroversja dwar in-nomina ta' żewġ avukati biex jaqdu rwol ta' maġistrati iddur ma' allegazzjonijiet u hija dibattibbli. F'intervista mal-Malta Today fakkar li fil-passat kellna ċermen tal-Kummissjoni tal-Impjiegi li saru mħalfin u li wettqu xogħol tajjeb. Fakkar ukoll li mhix l-ewwel darba li saret nomina l-Uffiċċju Ġudizzjarju li kienet rifjutata minħabba dubji jekk il-kandidat jissodisfax kriterji mitluba mill-Kostituzzjoni. Kien irrapportat li quddiem il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja il-Ministru Owen Bonnici semma lill-Maġistrat Francesco De Pasquale li kien appuntat inqas minn 3 snin wara li rriżenja mill-Kummissjoni għall-Impjiegi minkejja li l-Kostituzzjoni titlob dan. Il-professur jinrefalo spiss jipprovdi pariri lil gvern u entitajiet pubbliċi dwar suġġetti ta' natura amministrattiva u kostituzzjonali. Jemmen li għandu jinżamm il-mod attwali li bih jiġu nominati membri tal-ġudikatura imma għandu jiġi msaħħaħ b'aktar skrutinju. Tenna li tibdil f'dan is-sens għandu jiġi kkunsidrat b'reqqa kbira biex tinżamm l-indipendenza tal-ġudikanti u tkun żgurata il-professjonalità. Sar li fil-każijiet tal-avukati Caroline Farrugia Frendo u Ingrid Zammit Young saret wis enfasi fuq kif il-Kostituzzjoni tiddefinixxi uffiċċju pubbliku. Dan jemmen refalo iddevja l-attenzjoni minn konsiderazzjonijiet ferm aktar seri bħal kif għandhom jinħatru ġudikanti. Semma 3 mezzi possibbli, elettoralment, permezz ta' eżaminazzjoni professjonali u permezz ta' nomini. Li membri tal-ġudikatura jkunu nominati ħadmet f'pajjiżna għal 2 sekli. Sistema li tista' tiġi mtejba jemmen refalo. Basta wieħed jikkonsidra x'ixtieq jottieni u basta wieħed jaċċetta li nomina tkun soġġetta għal skrutinju mingħajr attakki fuq min jinnomina jew min ikun nominat.